Li jkollok skema li tiġi mħadma bi frodi fuq livell organizzat u abbuż kriminali li ma jistax jiġi tollerat. Hekk stqarr il-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Alfred Sant f'dik li qed titqies bħala daqqa oħra għal Roberta Bela. Dan wara li qed ikomplu joħorġu aktar provi li juru kif il-Labor kien iħaddem din l-iskema sabiex fi kliem in-nies stess li jibbenefikaw jirbaħ il-voti. Fuq Facebook Alfred Sant kien ċar ħafna fi kliemu hekk kif insista illi mhux biss għandhom jiġu proċessati l-persuni li bbenefikaw mill-abbuż, imma wkoll min kien responsabbli biex jorganizzahu jmexxih kien min kien u kienet min kienet. Fl-aħħar ġranet kellmu diversi opinjonisti, imsieħba soċjali u entitajiet oħra dwar dan is-ser mill-benefiċċji soċjali u l-kol staqsew min se jġor ir-responsabbiltà għal fatti li qed joħorġu brabta ma' dan il-każ, skandlu li jimplika direttament lil nies minn Kastilja. Dan kif kemm il-Prim Ministru Roberta Bela kif ukoll il-Ministri ta' taħtu qegħdin jibqgħu jaħarbu milli jwieġbu d-domandi ta' Net News dwar l-aħħar skandlu li qed jifni l-Gvern. Dan l-istazzjon ma naqas ukoll milli jistaqsi lil korpi kostitwiti dwar din l-iskema ta' frodi li allegatament nies minn Kastilja stess huma l-moħħ warajha. B'diversi unions bħal UHM, il-General Workers Union, l-Assoċjazzjoni Medika Maltija, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti u l-Kamra tal-Kummerċ kollha konfermaw li hemm diversi nies involuti f'din ir-racket u jistennew li kull min hu involut għandu jerfa' r-responsabilità ta' emilu. Tieħu azzjoni u tirrindirizza s-sitwazzjoni billi mhux taqbad il-ħuta żgħira, imma taqbad il-moħħ wara din l-iskema. Skema li bla dubju ta' xejn qiegħda ta' żvantaġġ kbir għal ħaddiema kollha li jaħdmu jagħtu l-ġurnata tax-xogħol u jħallsu t-taxxi kif suppost. Dejjem ikkundannajna bħala ġenerali okkażjoni kun ikwa tip ta' frodi u assolutament ma naqblux. Assolutament. Kull min ħadd irid iġor ir-responsabilità tiegħu. Kulħadd iħallas it-taxxi tiegħu dak li huma dovuti minn kulħadd u dejjem għadnija fuq kollox, kemm fuq business, kemm fuq organizzazzjoni, kemm fuq persuni. Qatt mu tajjeb li jkunu frudaw kemm dawn l-affarijiet u kemm affarijiet oħra. Da serq xi ħadd ħa flus li mhumiex tiegħu. Jiġifieri s-serq dejjem ħażin. Hemm ħafna nies involvuti u kulħadd irid jirfa' ir-responsabilità tiegħu. Kulħadd irid jirfa' ir-responsabilità tiegħu. Dawk huma flus li jistgħu jintużaw għal affarijiet li għandna tant bżonn nagħmlu fil-pajjiż. Bħal pereżempju l-upgrade fl-infrastruttura tagħna, it-tindif, il-manutenzjoni u ħafna affarijiet oħrajn. Ħafna staqsew ukoll għaliex il-Labor kien jaf li kien hemm firem ċertifikati u dikjarazzjonijiet folots, iżda żamm kollox mistura sentejn sħaħ. U għaliex kien biss issa wara sentejn jaħbu li l-Gvern mmexxi minn Bela ddeċida li ssir evalwazzjoni fil-proċess ta' kif jiġi approvat loti ta' benefiċċju għal diżabilità severa.